il-lejla tajba. Jiena Jeremy, ħafna minnkom jafuni għaliex bħalissa qed nagħmel l-esperjenza pastorali fis-seminarju u qiegħed nagħmel l-esperjenza pastorali hawnhekk u ninsab ukoll fit-tielet sena ta' formazzjoni fis-seminarju maġġuri. Ta' kull sena f'dan iż-żmien tar-Randan issejr il-ġabra is-seminarju u dejn tmur sabiex tgħin fil-formazzjoni tagħna is-seminaristi sabiex għadha b'għada wkoll inkunu is-saċerdoti. Bħalissa fis-seminarju qegħdin 7 seminaristi. Imbagħad hemm wieħed qed jagħmel is-sena intermedjarja, jiġifieri s-sena barra ħafna jafuha u qiegħed il-Kanada u hemm ukoll żewġ djakni li bħalissa qegħdin jistudjaw Ruma. U allura f'dan iż-żmien aħna qegħdin nitolbu wkoll l-għajnuna tagħkom sabiex tgħinuna inkomplu wkoll il-formazzjoni tagħna lejn is-saċerdozju. Jien minn qalbi minn issa nirringrazzjakom tal-lotjiet tagħkom u nitlobkom ukoll sabiex titolbu għalina. Grazzi. Nsibu il-files tal-kant li hemm fil-bankijiet. Nsibu l-aħħar paġna, page 40. Inkantaw flimkien l-innu, tneżżajt mill-ġmiel u l-majesta. Page 40. Neżżajt mill-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, minn dawk stess soffrejt, li ħlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess nobit irfajt, meta mittu xtajt. Iva s-saltan int, merfu fuq l-art u s-sema. Min qalbi rrid inqimek omulej, mimħabtek int irbaħt li ofeddej. Għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mitt int waħdek biss, ħajtek tajt biex li ħlist. Leħni nolli lejk, Ġesu irrid inqimek. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. Aħab għaraf lil Ġeżabel b'kull ma kien għamel Elija u kif qatel il-profeti kollha bix-xabla. U Ġeżabel bagħtet messaġġier lil Elija jgħidlu: Dan jagħmluli l-Allat u iżjed minn hekk. Jekk għadha bħalissa ma nkunx għamilt minn ħajtek kull ma sar mill-ħajja ta' kull wieħed minnhom. U baża u qabad u telaq biex isalva ħajtu. U mar Birsaba li hemm f'Ġuda u ħalla il-qaddej tiegħu hemm. Il-profeta irħiela lejn id-deżert u wara jum miexi waqaf inxteħed taħt siġra tal-ġummar, talab li jmut u qal: Issa biżżejjed mulej, ħud lil ħajti għax minix aħjar minn missirijieti. U imtett għaddel tal-ġummara u raqad. Kif kien rieqed, messu anġlu u qallu: Qum u kul. Elija dawar wiċċu u lemaħ dejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma, kiel u xorob u raġa' imtett. Għat-tieni darba ġie l-anġlu tal-mulej u raġa' messu u qallu: Qum u kul, inkella ma tkunx tiflaħ għal mixja li fadallek. Elija qam, kiel u xorob u bis-saħħa ta' dak li kell baqa' miexi għal 40 jum u 40 lejl sa ma wasal Ħoreb, il-muntanja tal-mulej. Hemmhekk daħal flar u għadda l-lejl ġo fih. U waslitlu l-kelma tal-mulej u qallu: Hawn x'inti tagħmel Elija? U wieġeb: Għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċti, għaliex il-Wied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla.
Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu inaħħuli ħajti. U Alla wieġbu, oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemm hu jgħaddi l-mulej riħ qawwi b'saħħa li jofroq il-muntanji u jfarrak il-blat għadda quddiem il-mulej. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ. U wara dan ir-riħ teżet l-art. Imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. U wara n-nar inħassed żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għad ta' wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bieb l-ar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: "X'inti tagħmel hawn, Elija?" U hu wieġeb: "Għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċiti, għaliex ulied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-artali tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xabla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu ineħħuli ħajti." Il-mulej qal lil-Elija: "Itlaq u erġa' aqbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku. U malli tasal idlek lil Ħażajel bħala sultan ta' Aram, hekk ukoll lil Ġieħu bin-Nimsi, idilku sultan ta' Iżrael, u lil Elżew bin Safat ta' Abel Meħola, idilku profeta flokok. Jekk xi ħadd jeħles mix-xabla ta' Ħażajel, joqtlu Ġieħu, u jekk xi ħadd jeħles mix-xabla ta' Ġieħu, joqtlu Eliżew. Jiena nħalli f'Iżrael 7,000 jiġifieri daw kollha li ma niżlux għall-kubtejhom quddiem Baal, u daw kollha li ma bisuħx b'xuftejhom." Elija telaq minn hemm u sab lil Eliżew bin Safat waqt li kien qiegħed jaħrad b'12 il-żewġ gniedes qudiemu u kien qiegħed imexxi 12 il-wieħed. Resaq lejh Elija, xeħed fuqu il-mantell tiegħu. Dan ħalla l-gniedes u mar jiġri wara Elija jgħidlu: "Ħallini mmur insellem lil missieru l-ommi, imbagħad niġi warajk." "Mur," qallu Elija, "u erġejja, għaliex x'għamiltlek jiena?" Eliżew dbiet minnu, qabad żewġ gniedes, għatilhom u offrihom sagrifiċċju. U bl-għodda tal-ħrid sajjar il-laħam, qasmu lin-nies u kielu. U hu mar wara Elija u beda iservih. Il-kelma tal-mulej. L-istorja li smajna l-lejla tista' tidher komplikata, imma kieku jkollna naqsmuha fi ftit partijiet biex nifhmuha tiġi verament sempliċi. Mela ma nafx jekk tiftakrux dik l-istorja ta' meta Elija sfida lil 500 saċerdot ta' Alla Baal fuq il-Muntanja Karmelu u qalilhom: "Jekk Alla tagħkom u Alla veru, minna oqtlu gendos u tolbu lil Alla biex jitfa' n-nar fuq il-gendos fuq l-artal u jinħaraq waħdu." U jekk tiftakru dawn talbu daq nofsinhar u ġi filgħaxija u talbu bdew qattgħu ġisimhom biżrar, jgħidilna l-ewwel ktieb ta' Slaten, u xorta n-nar ma niżilx. Imbagħad Elija mimli bil-ħeġġa u bil-fidi falla, anki hu ben artal, poġġa fuqu il-vittma, l-oġol, mhux biss imma xarbu lill-oġol, għamel gandot miegħu biex jitfa' l-ilma u tafalu ħafna ilma, mbagħad talab lil Alla, in-nar ħa u l-profeti kollha ħarbu u spiċċaw dak il-ħin f'dadija ta' demm għaliex għax min kien jaqbel ma' Elija flimkien ma' Elija nnifsu qatlu lil dawn il-500 saċerdot ta' Alla Baal. Setet tidher apparentement storja ta' suċċess dejna l-Elija. Setet tidher dejna l-Elija bħala xi ħaġa li issa tpoġġilu moħħu fil-kwiet, moħħu mistrieħ. Imma fil-fatt ma ġarax hekk. Fil-fatt Elija wara li jagħmel din l-esperjenza qawwija
tal-fiduċja tiegħu falla, Alla jidħol għalih u jirbaħ saħansitra lil dawn il-500 saċerdot ta' Alla Baal, Elija jaqa' fi kriżi. Illum ngħidu jaqa' f'depressjoni. Elija jaqa' f'depressjoni. Fil-fatt jaħrab Elija li xax Ġeżabel taħlef, Ġeżabel li kienet il-mara ta' Aħab, li kienet li ġabet il-kult il-qima ta' Alla Baal fl-art ta' Iżrael, fin-naħa ta' fuq, fil-Karmelu, n-naħa ta' fuq, taħlef il-qalblu saħda bħalissa nammillek palma jintamilt, palma jintom għamiltu lill-allat, lill-saċerdoti ta' Alla Baal. U Elija waqa' fi kriżi kbira. Elija waqa' f'depressjoni. U jien nixtieq li l-lum permezz ta' din il-ġrajja nirriflettu ftejt fuq id-disturbi, fuq id-diffikultajiet mentali li niltaqgħu magħhom fil-familji tagħna. Hija problema dejn tad-disturbi mentali. Illum iktar minn qatt qabel. Jekk jiena naħseb li kollha kemm aħna kellna esperjenza pereżempju ta' persuni li jaqgħu f'depressjoni. Forsi aħna stess ġralna li ġurnata jew oħra naqgħu fid-depressjoni. Mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn li taqa' f'depressjoni. Hi xi ħaġa verament umana. Hekk issa naraw ftejt anke kif Alla jitratta lil Elija fid-depressjoni. Però intom tafu li mhux id-depressjoni biss, mhix l-unika marda mentali, mhux l-uniku difett u djufija mentali li aħna nistgħu nassistu f'ħajjitna fil-familji tagħna. Hemm diversi modi, hemm min hu fissat pereżempju. Hemm jiffissa fuq ħafna affarijiet. Hemm pereżempju min diġà sa minn kmieni ġarrab l-esperjenza ta' tfal fl-ispettru u xek fil-marda tal-awtiżmu. Barra d-diffikultajiet l-oħra kollha li hemm marbuta ma' tfal. Min għandu tfal żgħar jaf xi ġifieri, kemm iridu nikkumbattu, kemm tridu kontinwament tkunu warajhom, tieħdu ħsiebhom. Nixtieq illejla però inħallu fil-ġenb ftejt il-mart fiżiku u niffukaw naqra fuq il-mart mentali. Għax hawnhekk Elija jgħaddi minn din l-esperjenza. Ekku meta l-anġlu jġiblu x-xikolu u rieqet, dik ix-xena tfakkarna f'ħafna nies li ma jkollhomx ftit iqumu. F'ħafna nies li jkollhom ftit jorqdu l-ħin kollu. F'ħafna nies li ma jkollhomx ftit jieklu. Fil-fatt Elija jqum jieħu xi ħaġa żgħira u jerġa' jorqod. M'għandux appetejt. Jintilef is-sens tad-dinja, jintilef is-sinifikat ta' reżistenza. Ma dak li jkun ma jibqax jara xi ħaġa pożittiva u sabiħa l quddiem. Dan hu li jiġri. L-ewwel qabel kollox din is-silta tal-limna u naħseb li importanti li naċċettawha nilqgħuha u nifhmuha llejla li sitwazzjoni ta' diffikultà mentali hija normali. Tagħmel parti mill-ħajja tal-bniedem, tagħmel parti mill-ħajja tagħna. U interessanti Alla kif iġibruħu ma' Elija, ma jgħidux minn hemm x'inti tagħmel hemmhekk, kif xi drabi sfortunatament nistgħu nġibu ruħna aħna, kemm int tażżien, għax qed titażżen. Aqbad uqum minn hemm, tajjar kollox minn hemm. Ma jfissirx li meta jkollna persuni bħal dawn ma rridux b'xi mod ngħinuhom u nistimulawhom, ma jfissirx hekk. Imma l-ewwel u qabel kollox l-ewwel ħaġa li jagħmel Alla kemm hi sabiħa. Kemm hi sabiħa. Jibgħat l-anġlu tiegħu ma jitkellemx. Dan l-anġlu tiegħu ma jitkellemx, jqajmu jgħidlu hu wkoll. Il-kura, l-concern, dak il-ħin li ħass li kien hemm xi ħadd attent għalih, xi ħadd li qed jieħu ħsiebu. Waħda mill-ikbar diffikultajiet ta' min ikollu dawn id-disturbi, dawn id-djufijiet mentali jgħid li jħossu totalment mitluq minn kulħadd, abbandonat minn kulħadd waħdu. Imma l-anġlu tal-mulej mibgħut minn Alla għal darba darbtejn imur jgħidlu Elija hawn għandek x'tiekol. Kul. Kemm sabiħa din ix-xena, dan is-simbolizmu ta' din l-ikla li hija tmellisa. L-ikla li hija ta' mħabba min naħa ta' Alla. B'tali mod li Elija jħossu għalmenu li hemm xi ħadd li huwa attent għalih, xi ħadd li jħobbu. U ma noqgħodux ngħidu kif jiġi l-mument ta' dwejjaq, ma noqgħodux ngħidu kif jiġi l-mument ta' disturb. Ikunu episodji dawn f'ħajjitna imma hawn dan l-episodju tul il-ħajja tiegħu kollha. U meta jiġri hekk u x'hekk dak li jkun ikollu iktar diffikultà, aktar tkun jibsa l-problema. Ħafna drabi meta hemm djufija mentali aħna x'jiġrilna?
Jiġrilna li nitfgħu ir-responsabilità kollha fuq il-persuna, fuq dak li aħna ngħidulu il-pazjent, il-persuna li għandha d-diffikultà mentali. U l-bieraħ rajna però, jekk tiftakru fl-istorja ta' Giuseppi, illi id-djufijiet u d-diffikultajiet li jinqalgħu fil-każ ta' Giuseppi kienu ħossu l-ewwel qabel kollox u xekk fiċ-ċentru tal-attenzjoni minn naħa, però mbagħad spiċċa qisu l-scapegoat. Spiċċa kulħadd jitfa' fuqu ir-rabja tiegħu u spiċċa n-naġa s-sewda tal-familja Giuseppi. Il-bieraħ rajna li Giuseppi ma sarx in-naġa s-sewda waħdu, imma rajna li kien hemm il-kontribut ta' Ġakob, il-kontribut ta' Ħutu kollha kemm huma u l-kontribut tiegħu stess. U l-istess jiġri f'kull sitwazzjoni ta' djufija mentali fl-adulti. Djufija mentali fl-adulti. Ikun hemm xi ftit jewwies mingħajr ma nindunaw, mingħajr ma nkunu nafu u mingħajr miħtija ta' ħadd. Noqogħdu attenti biex ma nispiċċawx nikkolpevolizzaw, jiġifieri ngħidu ħtija ta' dak, jew ħtija tal-ieħor, jew ħtija ta' dik, jew ħtija tal-oħra. Hija responsabilità tagħna kollha kemm aħna li jġib persuna f'sitwazzjoni ta' dbatija, f'sitwazzjoni ta' swiet, f'sitwazzjoni ta' dlam, b'diversi modi, mhux se nidħol issa f'kull mod li bih aħna nistgħu nuru dawn id-djufijiet mentali tagħna. Xi drabi minn barra il-kontribut tal-persuni tiġri xi ħaġa partikolari, telfa ta' xi ħadd, ta' żejs, traġedja fil-familja, problema kbira fuq ix-xogħol li tkaxkrek, li tieħdok magħha laqas taf kejf. Laqas taf kejf. U allura iktar u iktar m'għandniex nabbu bir-responsabilità persuna li tkun għaddejja minn din id-djufija, minn din id-diffikultà. Mod speċjali meta jkun hemm kawżi ngħidulhom esterni, xi ħaġa li ġejja minn barra. Il-mod ta' kif Alla jitratta, jiħendilja, jiddilja ma' Elija jista' jkun ta' mudell qawwi għalina. Il-preżenza Alla li l-Elija ma ħallehx waħdu. Allu jien waħdi, interessanti anke l-espressjonijiet li juża. Allu jien waħdi, allu ħadd ma jemmen fik fil-waqt li qalbi tħeġġeġ għalik. Hawnhekk Elija qed jikxef xi ħaġa importanti fid-dinamika ta' min ikun depress, ta' min jaqa' fid-depression. Min jaqa' fid-depression taħt dik il-kutra imċajpra griża u sewda li tidher minn barra. Ġewwa nett ikun hemm xewqa kbira għall-ferħ, xewqa kbira għall-pożittiv, xewqa kbira għas-sabiħ. Imma tiġi mottija dejn maqtuwa bil-qtuħ ta' qalb. Tiġi mottija bil-qtuħ ta' qalb. U dik ix-xewqa għas-sabiħ li jkollu taħt dak il-bniedem, dik ix-xewqa li jkun bħal ħaddieħor jew aħjar minn ħaddieħor li kellu ġo fih, meta tiltaqa' mal-qtieħ ta' qalb, imbagħad tispiċċa biex tibda tidher f'sintomi ta' apatija, f'sintomi ta' nuqqas ta' update, f'sintomi ta' nuqqas ta' enerġija, f'sintomi ta' nuqqas ta' viżjoni tal-futur. Imma taħt nett Elija jurina li hemm dan il-ħruq jgħidu għandi qalbi taħraq b'imħabba kbira għalik. U aħna rridu naraw f'dik il-persuna li minn barra tidher ċassa, f'dik il-persuna li minn barra tidher bi problema b'diffikultà, rridu naraw li taħta dejk hemm dan in-nar jaqbad. U rridu nemmnu f'dak in-nar jaqbad. Irridu nemmnu f'dik il-pożittività li hemm fil-qalb taħt dik il-persuna. Ħafna drabi jiġrilna din tottalina wkoll kemm aħna. Għax meta nitkellmu fuq id-diffikultajiet mentali nitkellmu fuqna, mhux fuq ħaddieħor, fuqna l-koll. Ħafna drabi jiġrilna li esperjenza fil-ħajja, forsi f'relazzjoni, forsi problema ta' tfal, forsi problema fuq ix-xogħol. Nispiċċaw mingħajr ma rridu ġo fina tqum ribeljoni kontra. Ma naċċettawiex, insibuha bitqila biex naċċettawha is-sitwazzjoni. Għaliex? Għax insibuha bitqila biex naċċettawha. Għax inqisu lilna nfusna persuni differenti jekk naċċettawha. Għax qisu għandna konvinzjoni f'rasna li jekk naċċettaw din il-weġa, jekk naċċettaw dan is-sens ta' telfa, jekk naċċettaw din l-umiljazzjoni li qegħdin inħossu, allura ħankunu differenti mill-oħrajn. U il-persuna tagħna stess mingħajr ma nindunaw tirribella. Alla illi jieħu kura, jieħu ħsieb Elija, jallimna biex l-ewwel qabel kollox
nippruvaw nagħmlu paċi ma' dak li qegħdin inħossu. Qed tħoss rabja, qed tħoss nervi, qed tħoss solitudni, qed tħoss dwejja kbar. Elija ħin minnhom jgħidu lil Alla nixtieq immut. U din hija xewqa li tista' tiġi fuq kulħadd, fuqi, fuq kulħadd. Ix-xewqa illi jispiċċa kollox u ma jkollokx iktar diffikultajiet u problemi. Dawn is-sentimenti fihom infushom is-sens ta' inferjorità, is-sens ta' ħtija, is-sens ta' rabja, il-weġad kbar, dawn il-feelings li nħossu, dawn is-sentimenti tagħna li nħossu, mhumiex ħżiena. Mhumiex ħżiena. Imma xiġrilna aħna niġġudikawhom ħżiena għaliex għax minn għalina mhux suppost qatt ikunu fil-qalb tagħna. U meta nagħmlu hekk jiġrilna li nirrabjaw ma' nfusna għax qegħdin inħossu ċertu sentimenti. U meta nirrabjaw ma' nfusna, allura nibdew naqtgħu qalbna u naqgħu fid-depressjoni. Alla ma' Elija jagħmel il-proċess bil-maqlub, jaċċettah lil Elija kif inhu. Jilqgħu kif inhu. Iħobbu kif inhu. U dan hu dak li għandek tagħmel intu jien magħna nfusna l-ewwel qabel kollox imbagħad ma ta' madwarna. Naċċetta bħalissa qed inħossni fallowt. Bħalissa qed inħossni li ma bdejtx ma' tfal. Bħalissa qed inħossni li żbaljajt kollox. Tirrabjax miegħek innifsek għal dak li qed tħoss. Ma jfissirx li għax tħossok irrabjat u titkisser id-dinja. Ma jfissirx li għax taċċetta li inti titkisser id-dinja tmur tkisser id-dinja le. Imma jien irid naċċetta li għandi rabja kbira fuq bħalissa. Għax jekk ma naċċettax l-emozzjoni, is-sentiment, dak se jaħrab li minn taħt idejja. U verament inkisser d-dinja. Verament nagħmel straġa fid-dar. Imma jekk jien naċċetta dak li qed inħoss, jien nagħmel paċi miegħi innifsi u jkolli l-kapaċità li nikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħi skont is-sitwazzjoni, skont iċ-ċirkostanza. Jew aħjar skont kif jidhirli li Alla jitlob minni fil-mument. Imma rrid naċċetta dak li qed inħoss. Kemm imbagħtu meta ma naċċettawx dak li qegħdin inħossu. Kemm nagħmlu żmien moħħlej, kemm naħlu żmien nippruvaw niġġieldu kontra l-feelings tagħna. Kontra dak li qegħdin inħossu. Tgħidli ħanaqbes fuq ħaġa oħra, però importanti wkoll insemmu għal-lejla. Tgħidli allura jekk jien miżżewweġ u nħoss ġibda lejn mar oħra, x'se nagħmel b'dik il-ġibda? Naċċettaha? Li taċċetta dik il-ġibda ma jfissirx li tkompli magħha. Anzi, li naċċetta li jien miġbut lejn persuna oħra ifisser li jien se nkun iktar attent, tagħmilni iktar attent biex ma nalimentajiex, biex ma nkabbariex, biex ma nżidiex. Imma rrid naċċetta li hemm xi ħaġa fil-qalb tiegħi li qiegħda ddowr li m'għadix qalbi kollha kemm lejn ir-raġel jew lejn il-mara tiegħi, imma bil-mod il-mod mixja lejn x'imkien ieħor. Għax jekk ma naċċettajiex, nibqa' naffeċ u niżbalja, imbagħad meta nibda nipprova ndawwar ir-rotta jkun tard wisq. Ma nafx aħniex niftehmu huwa mod ta' kif aħna għandna niddirjaw mal-emozzjonijiet tagħna mas-sentimenti tagħna. Is-sentimenti fihom infushom mhumiex ħżiena. Dak li nagħmlu bihom, dak imbagħad isir tajjeb jew ħażin. Jekk jien għandi rabja kbira li noqtol lil xi ħadd, tiġi fuq kulħadd kultant dejnek jew le, jew forsi ta' sannat ma tiġix din ir-rabja. Jekk inti għandek rabja kbira kultant, jien irid noqgħod attent biex din ir-rabja naċċetta li jien irrabjat. U jekk naċċetta li jien irrabjat u ninduna li jien irrabjat dak il-ħin, allura ħafna drabi x'nagħmel ħanitlaq għax ħanagħmel xi waħda. Jekk ma naċċettax li jien irrabjat, dik ir-rabja toħroġ. U Alla biss jaf x'jista' jiġri meta toħroġ. U mod ta' kif jien nista' nagħti direzzjoni lill-emozzjonijiet tiegħi. Huma li min huma. Iktar u iktar ikuma emozzjonijiet negattivi bħal dawn ta' depressjoni, ta' swiet, ta' toħ ta' qalb, anki saħansitra ta' suwiċidju. Ma ninsewx li anki l-istess Ġesu ġieħ il-ħsieb ix-xewqa ta' suwiċidju. Fil-Vanġelu nsibuha fil-Vanġelu ta' San Ġwan b'mod ċar. Għandi qalbi mdejqa għall-mewt. U x'naqbad ngħid? Missier warrabni minn din is-sija, x'naqbad ngħid? Din Ġesu nnifsu. Imma x-xewqa mhix deċiżjoni. Li jinġit fija xewqa jew emozzjoni ma jfissirx li ddeċidejt li se nagħmel suwiċidju. Anzi, jekk naċċetta
dak li qed inħoss, allura nista' niddilja miegħu aħjar. Allura nista' naffronta s-sitwazzjoni emottiva tiegħi b'mod matur. Interessanti immens din is-silta kif Alla jġib ruħu ma' Elija propju f'dan il-mument iswed tal-ħajja tiegħu. U dawn il-momenti jiġu fuq kulħadd, ħadd mu meħlus. Ħadd mu meħlus, illum jew għada immissu magħhom kollha kemm aħna. Tkunx marda, tkunx diffikultà fir-relazzjoni, tkunx problema ta' tfal, tkunx sitwazzjoni fuq ix-xogħol, kollha kemm aħna llum jew għada ngħaddu minnu daw. U kollha kemm aħna kultant l-ikel ma nkunux nifirħu nħarsu lejh. Bħalma ġra l-werija. Imma x'jagħmel Alla? Alla jgħidlu qom lil Elija u jakkumpanjah kemm sabiħa. Hawnhekk għandna element ieħor mhux biss jaċċetta li Eliju kif inhu u jgħin lil Elija jaċċetta l-emozzjonijiet tiegħu, imma għandna element importanti immens, il-preżenza. Alla preżenti ma' Elija. Jakkumpanjah fil-mixja. 140 ġurnata fid-deżert. U dak id-deżert ma kienx biss id-deżert ta' Berxeva, id-deżert veru tar-ramel, imma kienu wkoll id-deżert tal-qalb, imma jakkumpanjah Alla għal 40 ġurnata fid-deżert. U aħna nafu n-numru 40 xi fisser fis-Skrittura, n-numru 40 mhux 40, numru 40 ifisser epoka, żmien. Żmien. U allura Alla jimxi ma' Elija, il-preżenza. Kemm hi importanti il-preżenza f'dawn is-sitwazzjonijiet, il-preżenza. U preżenza ħafna drabi sikta, preżenza ta' mħabba, preżenza ta' paċenzja, preżenza ta' akkoljenza, preżenza mingħajr paroli u diskorsi, preżenza. Kemm importanti l-preżenza. Almenu hekk iċipruħu Alla ma' Elija, u Elija bil-mod il-mod matul dawn l-40 ġurnata u miexi, u interessanti l-mixja. Għax it-tielet punt jekk nistgħu ngħidu mod ieħor ta' kif aħna nistgħu niddiljaw ma' dawn l-emozzjonijiet, ma' dawn il-momenti jibsa suwed tal-ħajja tagħna. U illi kemm jista' jkun ma nitilfux ir-ritmu tal-ħajja ta' kuljum. Jekk Elija parti mill-ministeru importanti tiegħu kienet li jimxi u jipriedka, Elija dan baqa' jagħmlu. Anki jekk mhux dejjem kellu qalb, mhux dejjem qabtiet kbir jagħmlu. Imma minn barra dan is-sens ta' kwotidjanità tal-ħajja ta' kuljum, il-mixja għandha sens ieħor. Kemm hu importanti li l-persuna li tgħaddi mumenti jibsa toħroġ. Toħroġ mill-kamra jew mill-kmamar fejn is-soltu tieqaf tħammem, tieqaf taħseb. Tqum minn dik is-sodda fejn is-soltu teħel bil-ħsibijiet tagħha. Teħel u tereq ġol ħsibijiet tagħha. Il-fatt li inti jirnexxilek biddel l-ambjent, biddel il-kamra fejn is-soltu tħammem u taħseb tagħmel differenza kbira. Elija joħroġ jimxi fil-preżenza, joħroġ. U bil-mod il-mod tiġih din l-enerġija. Tant li jidħol far. Jidħol far biex jiltaqa' ma' Alla. Kemm sabiħa. Ejjew nemnu kollha kemm aħna, ejjew nemnu, rridu nkunu konvinti li l-momenti suwed tal-ħajja, li l-momenti diffiċli, li l-momenti ħadjufija mentali li ngħaddu minnhom, il-momenti tal-problemi li ngħaddu minnhom, iwasluna l-esperjenzi iktar qawwija kemm ta' maturità umana, kemm bħala persuni bħala bnedmin, kif ukoll ta' relazzjoni tagħna ma' Alla u ma' xulxejn. Kemm sabiħa dejn. Anki wara dlam, wara swiet hemm din il-pożittività. U Elija jidħol f'dallar jistenna lil Alla u l-ewwel jiġi riħ qawwi. U Elija jittawwal mill-lar. Imma Alla ma kienx f'dan ir-riħ qawwi, x'inhu r-riħ qawwi? X'inhu r-riħ qawwi għal persuna li għaddejja minn diffikultà, minn djufija. Ir-riħ qawwi hija ħanieħdok law, ejja ħanieħdok lem, iwa tajjeb. Imma r-riħ qawwi ma jagħmilx ġejt għax id-diffikultà hemm tibqa'. Jekk jien nipprova b'xi mod, b'elf mod, nipprova ntajjar il-ħsieb l-idea ta' din il-persuna jew l-oħra, jien nispiċċa biex minflok infejjaq, minflok insolvi, nikkomplika s-sitwazzjoni. Imbagħad tiġi t-terremot. It-terremot. X'i fisser it-terremot? It-terremot ifisser meta jien għaddej minn mumenti jibes ta' diffikultà,
it-terremot nagħmlu t-terremoti għaddili. Inħalli r-raġel, inħalli l-mara. Nibda l-sitwazzjoni ta' ħajti, nibda l-xogħol, U dik is-sitwazzjoni ma tkunx il-kawża jew il-kawża prinċipali ta' dak li għaddej minnu. U nagħmel terremot biex minn għalija jien insib soluzzjoni. U nsib mar oħra, u niżżewweġ mar oħra, jew niżżewweġ raġel ieħor, u għall-ewwel kollox sabiħ u kollox sew, jgħaddu sentejn tlieta u nerġa' niġi fejn kont. Nerġa' niġi fejn kont. It-terremot. U wara t-terremot ikun hemm in-nar. Jiġi n-nar u xorta waħda Alla ma jkunx fin-nar. Xi fisser in-nar? In-nar ifisser meta nippruvaw b'xi mod inqajmu l-emozzjonijiet tagħna. Ħafna drabi anke l-istess psikoloġi jagħtu dawn is-soluzzjonijiet. Mowr id-diverti, mowr fejn jagħmlu ċertu esperjenzi, fejn ta' xorb, ta' sess, mowr, ħajaddilek, mowr, ħadderri, mowr in-nar. Imma xorta waħda li ma jsibx lilu nnifsu. U lanqas li l-Alla fin-nar, imma fejn isibu lil Alla. Interessanti l-kelma li juża u nieqfu bija. L-awtur tal-ewwel ktieb ta' Slaten. Lil Alla jsibu fil-vuċi, fil-ħoss ta' skiet. Jista' x'ikun hemm ħoss ta' skiet. Fil-ħoss ta' skiet. U din hija xi ħaġa importanti immens għal persuna li tkun għaddejja minn diffikultajiet. Kemm hu importanti l-kwiet, kemm hu importanti s-serenità, kemm hu importanti li madwar dik il-persuna ma jkunx hemm nies jiġġieldu ma' xulxejn, nies jgħajtu, nies iħampqu, nies li l-emozzjonijiet jesprimuhom mingħajr l-ebda kontroll ta' xejn. U hawnhekk ippermettu li ngħid kelma żgħira fuq minn għandu tfal żgħar. Waħda mill-iktar ambjenti importanti, emotivi, illi fihom it-tfal jistgħu jikbru b'sikurezza, jistgħu jikbru b'ċertezza u jkollhom sens ta' personalità meta iktar il-qudiem huwa meta fil-familja l-emozzjonijiet ma nħalluhomx jiġru kif iridu huma mingħajr l-ebda kontroll. Min fettillu sabbat u kisser, min fettillu għajat, min fettillu ma jfissirx li ma nisprimux l-emozzjonijiet tagħna, mhux hekk qed ngħid, anzi. Imma meta hemm konfużjoni ta' emozzjonijiet, meta hemm dan in-nar li jsemmi l-ewwel ktieb ta' Slaten, it-tfal tagħna b'mod speċjali jekk ikunu jsofru b'xi tejp ta' disturb, b'xi tip ta' diffikultà, iktar se jitfersnu, inqas se jħossuhom sikuri għalmenu dan turih ir-riċerka. Wara li jagħmel din l-esperjenza fi skiet, isib lilu nnifsu fi skiet Elija. U jsib li l-Alla tiegħu fi skiet ta' qalbu Elija. Wara li jagħmel din l-esperjenza x'jagħmel Elija? Jerġa' l-missjoni tiegħu, ma b'differenza. Imur jaħtar lil dak, imur jidlek lil ieħor, b'differenza. X'inhi d-differenza? Illi Elija jitgħallem, interessanti, illi waħdu ma jistax ikun profeta f'Iżrael. Elija iħoss il-bżonn ta' oħrajn li jgħinuh. Elija jinduna bl-esperjenza tad-depressjoni, bl-esperjenza tal-limitu li ġarrab, b'din il-problema li għaddiet mill-istorja tal-familja tiegħu, b'din id-diffikultà li tgħaddi mill-istorja tal-familja tagħna, mill-istorja tiegħi, jien nitgħallem li jien waħdi ma nistax niddilja mas-sitwazzjonijiet. U jaħtar lill-profeta Eliżew li sar kważi minn dak nhar il-quddiem id-del tiegħu. Sakemm għaddielu lill-profeta Eliżew il-wirt profetiku tiegħu. U Eliżew daħal minn flok Elija. Ejjew il-lejla waqt li nkunu quddiem Ġesu nofrulu dawn il-mumenti jibsa ta' ħajjitna. Ma nibżewx minnhom. Veru li hawn tabu fejn jidħlu d-disturbi mentali, veru. Veru. Veru li għandna bżonn nitkellmu iktar dwarhom, għandna bżonn naċċettawhom iktar bħala parti mill-istorja tagħna mill-ħajja tagħna. Ħadd ma jistgħu jiddejjaq jgħid isma' jien għandi t-sokkor. Ħadd ma jistgħu jiddejjaq jgħid isma' jien għandi l-pressjoni. Imma niddejjaq ngħid isma' jien għandi depressjoni maġġuri. Jiġi żmien li daqqa nħossni fis-sema u l-oħra nħossha niddejqu ngħiduha. Għaliex niddejqu ngħiduha? Għax hawn stigma.
għax qisha xi ħaġa ħażina. U sakemm tibqa' stigma xi ħaġa ħażina, jien nibqa' nħossni il-barra mill-bqija. Nibqa' nħossni xi ħadd differenti. U dik tkompli tikkomplika li ħajti. Il-fatt inħossni differenti mill-oħrajn. Jew nitolbu lil mulej. U li anki hu nnifsu għadda minn dawn il-momenti jibsa. Araw fiġlin ta' żebboġ. Jew nitolbu lil mulej li meta l-ikel minn flok li jġibdilna l-update ibedna minnu. U hija sintomatika, ma rridx nikol ifisser kważi ma rridx nibqa' ngħix. Jew nitolbuh lil mulej biex naċċettaw dawn il-momenti bħala parti mill-istorja tagħna u nitolbu lilu jgħinna kif niddirjaw magħhom u nħarsu lejh u nitalmu minnu kif iddirjaw kemm mal-profeta Elija kif ukoll mal-istess Ġesu iben tiegħu ħuna. Issa qabel ma nagħmlu l-adorazzjoni se ssir il-ġabra. Imbagħad nagħmlu 2 minuti adorazzjoni bħas-soltu, barka u mmorru. Mela fl-adorazzjoni tal-lejla se nresqu lil mulej dawk il-momenti jibsejn li ngħaddu minnhom fil-ħajja tagħna u l-persuni ta' madwarna li nafu li għaddu minn diffikultajiet simili. Nitolbuh, nofruhomlu, nagħtuhomlu u nħossu l-preżenza tiegħu magħna kif kienet ma' Elija permezz tal-anġlu li ħadlu jiekol Ġesu. U għal-ikel li meta neħduh inkomplu ikollna fina l-enerġija, l-qawwa biex inkomplu l-mixja tagħna għal 40 jum ieħor. Għal dal-moment inkantaw l-innu Aziz Mulej minn fuq il-files tal-kant l-ewwel paġna. Aziz Mulej, kull tifħir natik, inħobbok wis nadurak kull ħin, il-qada tal li uħireċ mill-qalb, bħal fiħa tal-ward jew tal-inċens tul is-snin.
Ġesu, kif kont preżenti fid-depressjoni ta' Elija u tajtu jiekol u inkoraġġajtu biex ikompli miexi jekk int preżenti fid-diffikultajiet tagħna. Int preżenti fil-ħajja tagħna ma b'mod speċjali fid-diffikultajiet tagħna. Għatina li napprofittaw minn din il-preżenza. Int li qiegħed hawnhekk kuljum. Int li qiegħed hawnhekk dejjem. Inkantaw flimkien dal-misteru. Dal-misteru arkubtejna ejjew mela naduraw u dimirit il-ġodda surit ma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi jaraw. Lil-missierin roddu liben qalbna kollha kulti fi lejhom adberik talbna imħabbitna l-fuqti lill-ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas bih. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bejk li sem għaddestiju, bejk Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, bejk li sem ta' Jessu. Għala qalbi mqazza tiegħu, bejk id-dem għażiż tiegħu, bejk Ġesu fis-Santismu sagrament ta' artan, bejk l-Ispiritu Santu Paraklitu, bejk għall-kbira Malla Marija Santissima, bejk għall-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, bejk it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Bejk li sem ta' Marija Verġni, bejk San Giuseppe Barus kastismu tagħha, bejk Alla fl-anġelu għaddisin kollha tiegħu. Atima poplu talla, atima ġensimades im lil Kristu da
dak li fdina ta' min jużu sita kollox. Lejli tajjeb. Il-ġabra tal-lejla kienet ta' 637 euro. Grazzi mill-qalb lilkom il-kol.